Sinjuri, nselmilkom nilqakom għall-aħħar edizzjoni tal-programm Il-Vuċi tiegħek. L-aħħar edizzjoni għaliex kif il-koll tafu bħallum ġimgħa se ssir l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dik tal-Kunsilli Lokali fejn intom mistiedna torru u tagħżlu s-sitt rappreżentanti li tixtiequ fil-Parlament Ewropew kif ukoll ir-rappreżentanti fil-Kunsilli Lokali rispettivi madwar Malta u Għawdex. Bla dubju illi fil-jiem li għaddew stajtu issegwu il-programm Xarabank, id-dibattitu bejn it-tlet MEPs tal-Partit Nazzjonalista u tlet MEPs tal-Partit Laburista u jekk ma segwejtux dan il-programm żgur illi segwejtu anka l-aqwa siltiet minn dawn id-dibattiti fuq is-social media. Issa fil-ħin li ġej se nkun qegħdin nurukom forsi għal dawk li ma segwuhomx jew jixtiequ jerġgħu jarawhom l-aqwa siltiet mit-tlet dibattiti li kellna waqt il-programm Xarabank, jiġifieri bejn l-MEP Roberta Mezzala u l-MEP Mirjam Dalli, bejn l-MEP David Casa u l-MEP Alfred Sant u bejn l-MEP Francis Dimek u l-MEP Marlene Mizzi. Naraw is-siltiet minn Xarabank. Jiena nistaqsi di Peppi. Prim Ministru li għadu kemm jerbaħ elezzjoni wara oħra b'maġġoranzi kbar. Ilu 5 snin Prim Ministru. X'inhi dir-raġuni li jrid jaħrab minn Malta? Alfred Sant, Dottor Alfred Sant tilef żewġ okkażjonijiet importanti u rrid jibqa' fil-poter. Għal Joseph Muscat għaliex wara rebħa bħal di irid jaħrab minn Malta. Joseph Muscat irid jaħrab minn Malta llum għax qed jibża minn għada u għandu għalfejn jibża. Jiena Peppi ġejt elett fil-Parlament Ewropew biex niddefendi lill-poplu Malti u Għawċi, biex niddefendi lill-pajjiżi kontra l-korruzzjoni, biex niddefendi id-demokrazija f'pajjiżi, biex niddefendi is-sewwa. Alfred Sant ma ċċaqlaqx darba fl-istorja ta' 5 snin biex jiddefendi d-demokrazija f'pajjiżna. Jien konvint illi hekk ħajkompli jagħmel u ħajerġa' jsib lili li nagħmel ħilti kollha biex naħdem kontra l-korrotti u kontra l-ħallelin. Nagħmilha ċara, jiena minix lesta li niddefendi lil Konrad Mizzi. Jiena minix lesta li niddefendi lil Konrad Mizzi u l-ħsara li huwa għamel lil Malta. Taf x'in lesta nagħmel Peppi li niddefendi lil kull Malti u kull Maltija, lil kull Għawċi u kull Għawċija għaliex jiena verament għandi lil Malta għal qalbi. Għaliex kif nista' Peppi ma nitkellimx, jiena dejjem ħdimt għal Malta anke qabel ma sirt membru tal-Parlament Ewropew. Ħana ftit tal-affarijiet li naħdimt fuqhom minn mindu sirt membru tal-Parlament Ewropew. Ħdimna fuq ir-roaming, naqqasna il-kontijiet tal-mobile dal-Parlament Ewropew għamlu u mhux il-Gvern. Ħlilna fuq l-ambjent, il-plastik, samilna kampanja favur l-ambjent, favur is-saħħa tiegħek. Il-fondi Ewropej, ġibna l-flus għall-edukazzjoni u għall-Għawdex. In-negozji żgħar ejnihom jiftħu u jikbru. Ennihom ukoll li naħdmu ħafna fuq is-sigurtà. L-aħħar ħaġa jien ħdimt fuq liġi li biha jkollna 10,000 border guard ġdid fil-frontieri esterni u iktar sigurtà u aktar teknoloġija avvanzata. Dawn huwa ftit mill-eżempji li nispera li nkunu nistgħu niddiskutu f'dan il-programm għaliex il-ħidma ma taqafxaw għad baqgħana ħafna x'nagħmlu. Jiena nikkwota x'qal pensjonant fis-social media meta kkummenta fuq hekk. Ħana jilek xqal. Għal tajba di, mela jien inni 42 sena issa naħdem għal pensjoni. U għandi Prim Ministru jgħidli li jekk ma jkunx hawn il-barranin fil-pajjiż, jiena nibqa' mingħajr pensjoni. Dritt tiegħu, dritt fundamentali. Imma jiena llum irid nitkellem iżjed fuq hekk għaliex il-pensjonant ikun iffaċċjat b'teddida bħal di. Bħal dak li qallu dak li ħadem għalih issa jrid jiddependi mill-barranin fil-pajjiż. U l-pensjonant għandu wkoll il-problema mal-gvern preżenti li ma jistax ilaħħaq ħafna drabi sal-aħħar tax-xahar għaliex il-ħajja twola b'ritmu fenomenali u l-pensjonijiet jitilgħu fil-livell baxx u l-ewra il-pensjonant jispiċċa ma jlaħħaqx. Aħna għandna ninsistu fuq prinċipji fundamentali bħal huwa l-prinċipju li l-pensjonant għandu ikollu il-minimum tiegħu garantit. Għalija dawn huma valuri soċjali mill-aktar importanti li tajt il-pensjonanti li ħadmu għall-pensjoni tagħhom li jridu jiddependu fuq ħaddieħor u mod arroganti kif tinsolenta lil pensjonanti kollha f'Malta li huma kwart tal-poplu Malti.
Jien ili 15-il sena fil-Parlament Ewropew u ma jistax nisfidaħ isibli emenda waħda fejn aħna ivvutajna kontra il-sistema tat-taxxa ta' pajjiżna. Però bl-istess kejl tiegħu għax qed iqarraq kif qarraq bil-referendum, kif qarraq bil-partnership, bl-istess kejl, daw l-aħħar sentej biss, id-delegazzjoni tal-Partit Laburista inkluż u għal 16-il darba ivvotaw favur l-abort. L-istess kejl ta' Dottor Alfred Sant illi jaf kif jagħmel biex jinganna, issa tajtu 16 l-eżempju. Jekk joġobkom. Tajtu 16 l-eżempju fejn u d-delegazzjoni tiegħu ivvotaw fil-Parlament Ewropew f'sentej biss, mhux 5 snin, f'sentej biss favur l-abort. Jiena lil Dottor Alfred Sant ngħidlu, aħna ninsabu favur it-taxxa kif inhi f'pajjiżna, ħaniqpaw naħdmu hekk. Inaqdu magħna u flok tiddefendi l-korrotti ejja ddefendi il-pożizzjoni Maltija. Dottor Alfred Sant jaf ukoll imma qed jinganna li din hija kwistjoni li jbidlu għall-gvernijiet. Mela murajt il-Ministru tal-Finanzi li għandna rieqed Edward Scicluna imur jaqbad lill-Ministri Soċjalisti. Imur jaqbad lill-Ministri Soċjalisti li għandu miegħu Edward Scicluna u flok jgħidilhom u ejja kamon jgħidilhom tmissunniex it-taxxi tagħna għax is-soċjalisti hekk iridu jagħmlu. Konna aħna li daħħalna lil Malta fl-Unjoni Ewropea, serba tiegħu oħra jibdew jgħidulna li daħħluna u ma xek jibdew jagħmlu jerġgħu jikbu l-istorja, imma ma importax. Konna aħna li daħħalna lil pajjiżna fl-Unjoni Ewropea u ġibna rekord ta' investiment minn barra. Jiena indur l-industrial estate u nżur il-kumpaniji barranin li jħadmu eluf u eluf ta' żgħażagħ Maltin u Għawċin. X'għamilna f'dawk tista' tmur Bulebbel il-Marsa tal-Ġbiex ħall-Qormi u jiena ngħidilhom grazzi u ser nirsistu biex nibqgħu nġibu investiment għal Malta għaliex fl-istess ħin li aħna żidna l-investiment u ġibna dawn ix-xogħol kif tħallna fl-Unjoni Ewropea. Fl-istess ħin aħna ftaħna l-Emskast, zidna l-korsijiet tal-Junior College u aħna dak li rridu nagħmlu f'dan ir-rigward u nispera li jkollna argument matur f'dan ir-rigward jiena nixtieq li aħna naqblu li qegħdin kontra li aħna kontra l-isfruttament tal-ħaddiema. Anke intom suppost kontra, x'intkom suppost il-partit tal-ħaddiema insomma hekk kontu, aħna kontra cheap labor, aħna kontra l-importazzjoni mill-gvern ta' cheap labor għax minn dak ibati kulħadd. Allura aħna Peppi x'qed ngħidu? Aħna nixtiequ pagi tajbin għal ħaddiema kollha b'kull ħila, mhux kif irid il-Prim Ministru għax kull xogħol għalina u din jittuż aħna rridu l-aħjar għal ħaddiema tagħna, għas-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. Issa jekk il-gvern qed jimporta il-ħaddiema pagi baxxi, qed jaqbad il-problema jpoġġiha f'ħoġar ħaddieħor u aħna x'inhu ma dawn il-problemi? Għandek żgħażagħ li la jistgħu jikru u laqqas jistgħu jixtru post u għal dawk verament ma jistgħux iġemmgħu Mirjam mhux il-Prim Ministru, aħna qed niltaqgħu ma' koppji żgħażagħ li ma jistgħux ilaħqu biex jixtru id-dar tagħhom. U iktar konsegwenzi, it-traffiku kullimkien naħseb bħali Mirjam tinqabad fit-traffiku kuljum daħna waħda huma kienu jgħidu jitkellmu dwar il-fabrika tal-kanċer f'kull triq, f'kull raħal. Għalhekk aħna qed nitkellmu għax aħna ma rridux gvern bla pjan, aħna nixtiequ pjan fejn nistgħu niddiskutu dan is-suġġett b'mod matur. Jiena mort hemmhekk u ħdimt fuq liġi biex meta l-ħaddiema f'Malta ikollhom obbligu fuqhom li jridu jagħmlu training mandatorju kif għandhom anki ħaddiema mal-gvern ta' Malta. Issa ser ikun hemm liġi Ewropea li tgħid li jekk employer iqabbad ħaddiem biex jagħmel training obbligatorju, iħallsu l-employer. Mela l-ħaddiem, mela dak huwa element wieħed. Ħdimt fil-Parlament Ewropew u fl-ambitu tal-Parlament Ewropew biex min jikkrea kontenut minn Malta bħal huma l-YouTubers jitħallsu tal-kontenut tagħhom. Tajjeb, jiena ħdimt ukoll fil-Parlament Ewropew sabiex inħarsu lil ħaddiema Maltin u Għawċin milli jkunu esposti għal dak li jista' jikkaġunalhom il-kanċer għaliex kif nafu dan huwa suġġett li ħdimt ħafna fuqu. Ħdimt ukoll biex ikun hemm aktar protezzjoni għal whistleblowers u għal ġurnalisti investigattivi
Għaliex il-poplu kollu għandu bżonn il-ġurnalisti investigattivi biex jgħidulu l-verità. Wara kollox, l-ebda ministru ta' ma ġi jgħidilna li għandu xi kumpanija fil-Panama kellhom ikunu il-ġurnalisti investigattivi biex jgħidu dik il-verità. Dawn huma l-eżempji tal-ħidma tagħna. Jiena nagħti eżempji oħrajn anki issa fejn tidħol kwistjoni ta' taxxa. Għaliex jiena kelli wkoll emenda li kelli irressa. Li kelli irressa. U votajtu favur. Kelli irressa u veru ġej. Għal-harmonization ta' taxxa. Titkellmu x'imkien. Okay, Mali. Bħal maħdimt Peppi biex inħares ukoll is-settur tal-farmaceutika. Imma ra Marlin qed tgħidli hekk jiena ngħidilha Marlin mur ħares lej il-manifest tal-partit tiegħek, tal-Partit Soċjalista u ara l-impenn li għandkom hemmhekk, ara l-impenn li għandkom hemm biex ikun hemm taxxa waħda għal kull pajjiż. U jiena ħdimt dejjem. Naħdem illum u nibqa' naħdem dejjem biex dak ikun dritt ta' Malta u ta' ħadd iżjed u tal-ebda Timmermans li jintkom hemm matulu natuk l-appoġġ bla riservi ta' xejn. Dik hija l-verità. Jiena ħdimt biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. Jiena ħdimt għax nemmen fil-valuri Maltin u dawk Ewropej. Jiena nemmen illi pajjiżna jixraqlu l-aħjar. U għax pajjiżna jixraqlu l-aħjar, hemm bżonn li l-poplu jtuna l-fiduċja biex nitħabtu ħalli jkollna demokrazija b'saħħitha pajjiżna biex ma jkollniex korruzzjoni u biex nagħtu dil-garanzija li jrid nagħti għal Frezzant. Jien garanzija waħda ntih. Jien tallimt minn Edifen Akadami biex niġġieled għas-sewwa. U għax tallimt minn Edifen Akadami nista' nassigurah li s-sewwa jirbaħ żgur. 15 sen ilu aħna għażilna u għamilna għażla li nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Kien hemm min ipprova jwaqqafna, inkluż Mirjam Dalli, imma aħna kellna viżjoni, ħdimna l-valuri, għal-prinċipji, għal-kooperazzjoni u naħseb li għandna għal xiex inkunu gburin. Hemm bżonn li naħdmu iżjed, hemm bżonn li nagħmlu iżjed dwar l-ambjent, hemm bżonn li nagħmlu iżjed biex nattiraw ix-xogħol, hemm bżonn li nkomplu naħdmu flimkien. Hemm ħafna xogħol xisir u hemm ħafna xogħol li rridu nagħmlu. Għaliex jiena Peppi meta ġejt hawnhekk 5 snin ilu kont wett li ser inkunaw għal kull Malti, kull Maltija, kull Awċi u kull Walċija. Dik il-weda żammejta u qed nerġa' inġeddidha illum. Għaliex taf xiex jiena il-prinċipju tiegħi taf x'inhu li naħdmu flimkien għal pajjiżna għaliex jiena taf ix nemmen li s-sewwa jirbaħ żgur. Jiena nixtieq inkun naf jekk Marlin u sħabha kienux fil-qamar meta għaddew daw ir-riżoluzzjonijiet. Fair, free, sustainable. The progressive Europe we want tal-Partit Soċjalista Ewropew. Dawn huma l-bażi tal-manifest tal-Partit Soċjalista. U se nikkwotalek ta' xaw miktub hawn denying women's free choice qed jgħidu huma kontra li l-abort ikun ikkundannat. Jgħidu aħna banning abortion or making it nearly impossible for a woman to access safe abortion. Minuta fadalek, Franz, u konkludejt il-program. Imma mbagħad għandek oħra jgħidu rridu li l-Ewropa kollha jkollha aċċess to affordable, safe and legal abortion for all women throughout the European Union. Aħna kontra, aħna rridu li Malta żomm id-dritt tagħha fuq is-sistema tat-taxxa u aħna rridu li Malta tibqa' tiddetermina li aħna kontra bl-iktar mod assolut l-abort. Bla dubju ta' xejn dik ta' bħallum ġimgħa hija elezzjoni dwar il-kredibilità li ma' MEPs huma l-aktar kredibbli fl-istituzzjonijiet Ewropej, b'mod partikolari fil-Parlament Ewropew. L-MEP David Casa propju tkellem magħna dwar dan u spjegalna kif matul l-aħħar 5 snin mill-MEPs tal-Partit Nazzjonalista kienu kredibbli meta jiġu biex jiddefendu lil Malta waqt li dawk tal-Partit Soċjalista ma kinux. Naraw. Ara, importanti ħafna illi kull membru parlamentari mhux jikkontribwixxi biss billi imur u jivvota fil-voti. Dak huwa tajjeb u dak nagħmluh il-kol kemm aħna. L-influenza tiegħek tinħass meta inti tkun kapaċi u jkollok is-saħħa illi ġib warajk għall-inqas il-grupp politiku tiegħek. Aħna għandna saħħa
tajba fil-Parlament Ewropew, kredibbli, in-nies jismawna u mhux talli f'ċerti voti jirnexxilna nġibu magħna lil grupp politiku tagħna, imma saħansitra wkoll nikkonvinċu deputati mill-gruppi kollha politiċi illi hemm fil-Parlament Ewropew. U allura illi id-deputati tal-Partit Laburista jiftaħru illi huma ivvotaw tajjeb, jew li huma jmorru jivvotaw, dak huwa xogħolna u Alla ħares ma mmorrux nivvotaw aħna, imma is-saħħa tagħna hija li aħna tliet deputati li konna kredibbli, illi għandna influenza b'saħħitha ħafna fil-Parlament Ewropew u naħseb dan il-poplu Malti jirrikonoxxih għaliex meta nmur inħabbat il-bibien jien in-nies jirrispettaw ukoll illi aħna fil-Parlament Ewropew rilevanti, li aħna meta nitkellmu ninstemaw, li aħna meta nitkellmu nikkonvinċu lin-nies. U dak ħajqa jkun xogħolna Alla jrid fil-5 snin li ġejjin. Waqt id-dibattitu ta' Xarabank, l-MEPs ġew mistoqsija wkoll dwar il-ħidma tagħhom fil-Parlament Ewropew dik li għamlu matul il-5 snin li għaddew, kif ukoll il-pjanijiet tagħhom u l-programmi ta' ħidma tagħhom fil-5 snin li ġejjin. Roberta Mezzola l-MEP tkellmet magħna dwar il-ħidma tagħha fil-qasam ambjentali u dak li tippjana li tagħmel fil-5 snin li ġejjin naraw. Għalija Xarabank kien l-opportunità fejn aħna bħala MEPs kellna nippreżentaw dak li għamilna tul dawn il-5 snin u nġeddu dik il-weda ta' ħidma għal 5 snin li ġejjin. Dak kien l-għan tiegħi u ta' David Kaza u ta' Francis Amidimek dwar matul dan il-programm u naħseb il-messaġġ tagħna ħareġ ċar. U l-kuntrast ħareġ ċar bejn min ħadem dawn il-5 snin u l-anti huwa li jkompli jaħdem dawn il-5 snin li ġejjin, jew bejn min jipprova jagħmel kampanja mill-iktar mod negattiv biex jipprova jattakka lill-avversarju tista' sejjaħlu li trid tiegħu. Kienet ċara wkoll li l-MEPs tal-Partit Laburista ġew hemm bit-target li jippruvaw ipinġu dell-ikraħ huma għaliex fl-aħħar mill-aħħar ma ppreżentawx proposta waħda, ma qalux laqqas sentenza waħda fuq dak li jagħmlu, imma ppruvaw li lili u lill-kollegi tiegħi jattakkawna bil-mod is-soltu kampanja negattiva li jagħmel il-Partit Laburista u lilna narawha tul dawn il-ġimgħat u tsajt xhur u anke snin. Kif smajtu, kif sema kulħadd, aħna tkellimna dwar il-proposti ambjentali u jiena din hija xi ħaġa li kienet priorità għalija tul dawn il-5 snin li għaddew, hekk kif rajt li kien hemm il-possibilità li kien hemm deċiżjoni li aħna stajna nieħdu biex inkunu b'kuraġġ ngħidu li aħna rridu neqirdu l-użu tal-plastik li jintuża darba biss, hawnhekk qegħdin taslima tara jekk tħares lejn tmur fuq il-bajja tara f'kull rokna hemm biċċiet tal-plastik, hemm il-fdal tas-sigaretti, hemm affarijiet li fi żmien sigħat, ġranet u xhur jispiċċaw fil-baħar. L-antana huwa li minn sena għal sena inti tkun tista' tibqa' tara il-ħut. Is-sistema, l-ekosistema ta' madwarna qiegħda fil-periklu u aħna jrid ikollna dak il-kuraġġ biex naraw sar nagħmlu. L-ewwel ġenerazzjoni tal-politiċi aħna li qed nagħmlu xi ħaġa dwar l-ambjent. Jiena gburija li nifforma parti minn dik il-ġenerazzjoni imissa rridu nħarsu lejn il-futur. Il-futur ġejjieni kif ser niżguraw li l-ambjent insalvawh għalina, għat-tfal tagħna u tfal ta' tfal tagħna. Matul din il-kampanja elettorali l-Partit Nazzjonalista ressa l-qudiem numru ta' proposti f'diversi setturi fosthom fil-qasam tas-saħħa. Matul din il-ġimgħa l-MEP Francis Amidimek preżenta 20 proposta brabta ma' qasam importanti li jaffettwa numru ta' persuni, dak tad-dijabete. Insegwu x'qalilna l-MEP Amidimek dwar dawn il-proposti. Iva din għad komplituri l-impenn tagħna rigward oqsma differenti tas-saħħa. L-impenn tagħna fil-livell nazzjonali ma kif taf inti dan huwa impenn li jiena wkoll kelli l-privileġġ li nerfa' anki għan-nom tal-poplu Malti u Għawċi fil-livell Ewropew. Fil-livell Ewropew jiena kont fil-fatt wieħed mill-presidenti tal dak li ngħidulu il-Working Group fuq id-dijabete.
Il-proposti fil-qosor l-ewenet narġgħu norbtu ma' kwalità ta' ħajja għaliex dak li għadna għal-rigward tal-kanċer parti minnu tapplika wkoll għad-diabete. Il-bżonn li nagħmlu l-prevenzjoni u allura il-bżonn ta' ikel li huwa organiku, ikel b'saħħtu, il-bżonn ta' iktar eżerċizzju, il-bżonn li ngħixu stil ta' ħajja ħjar. Narġgħu nsemmu fil-proposti dik li ngħidula il-liġi dwar il-ħajja sana, liġi li għaddiet unanimament mill-Parlament, però hija liġi li mhux biss tgħaddi trid imma li l-Gvern idaħħalha fis-seħħ u l-Gvern jimplementa. Narġgħu nirreferu għal numru ta' proposti li konna minna, inkluż li jiddaħlu kemm jista' jkun malajr il-Continuous Glucose Monitors, il-Gvern qal li din hija proposta li laqaħħa, però nafu wkoll li dawn s'issadu mhumiex hemm. L-aħħar informazzjoni li għandi jidher li qed isiru l-specifications, ġifieri għad li tissir l-ordni, għad irridu jaslu Malta, għad irridu jibdew jingħataw, jidher li se jingħataw f'dan livell għat-tfal, imma fil-verità rridu nagħmluhom ukoll anki għall-adulti. Insemmu dwar anki testijiet ta' dem, biex id-diabetes ukoll tajjeb li jkollok testijiet regolari, forsi jista' jkun hemm test ta' dem li jorbot anki ma' kondizzjonijiet oħra ta' saħħa biex inti b'test wieħed tkun qed tagħmel ħanajtek health check ġenerali fuq l-individwu u bekk tkun qed tgħinu lil min jinstab li għandu kondizzjoni oħra biex kemm jista' jkun ikollu fejqan malajr. Rigward ta' diabete ġejna informati dwar diversi mediċini li qatt mhumiex fil-formularju tal-Gvern u daw kruċjali li jidħlu. Kien hemm uħud ġodda li daħlu dan rikonoxxuh imma hemm oħrajn li jridu jidħlu. Narġa' ngħid fl-oqsma kollha tas-saħħa ma jistax ikun li nixxaħħu man-nies. Hemm ukoll ħtieġa ta' aktar riżorsi, ħtieġa ta' aktar anki nurses speċjalizzati fil-qasam tad-diabete. Dawn huma uħud mill-proposti prinċipali li qegħdin fid-dokument li allura ippreżentajna bħala Partit Nazzjonalista fil-livell Malti, però huwa wkoll parti mill-impenn li aħna irdu nkomplu fil-livell Ewropew, jiġifieri dak li aħna ngħidu wkoll biex niddefendu s-saħħa tal-poplu Malti u wawċi meta nitkellmu fil-Parlament Ewropew u meta nidentifikaw aktar riżorsi Ewropej għal Malta għaliex elementi ieħor jissemma il-ħtieġa ta' aktar riċerka, il-ħtieġa ta' aktar riżorsi, il-ħtieġa ta' aktar għajnuna u appoġġ kemm għall pazjenti kif ukoll għall qraba tagħhom. Matul il-ġurnata tal-lum diversi persuni li mhux se jkunu f'Malta nhar is-sibt li ġej marru jivvotaw, però il-poplu Malti u għawċi fil-maġġoranza tiegħu qed jiġi mistieden biex bħallum ġimgħa is-sibt 25 ta' Mejju imur u jivvota biex jażel 6 membri tal-Parlament Ewropew u l-kunsilliera lokali fil-lokalitajiet rispettivi. Tkellimna mal-MEPs David Casa, Roberta Mezzola u Francis Amidemek u għandhom messaġġ wieħed għalikom. Naraw x'inhu l-messaġġ tal-MEPs tal-Partit Nazzjonalista. Huwa importanti ħafna l-vot tal-25 ta' Mejju għaliex hemm bżonn li l-Partit Nazzjonalista jkollu delegazzjoni b'saħħitha fil-Parlament Ewropew biex neqgħu naħdmu favur il-familji, favur il-ħaddiema, favur il-pensjonanti u l-anzjani, favur l-istudenti, favur iż-żgħażagħ, favur in-negozjanti żgħar, favur il-bdiewa u s-sajjieda. Aħna iva ma nistħux inqumu bil-wieqfa biex niddefendu l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Aħna Malta tagħna huwa intom. Malta tagħna mhijiex il-Prim Ministru li jkun f'Kastilja mdawwar ma' nies korrotti, mdawwar b'nies kriminali, aħna rridu nibqgħu niddefendu d-demokrazija f'pajjiżna, irridu nkomplu niddefendu l-libertà f'pajjiżna u rridu nagħmlu ħilitna kollha biex ngħinu wkoll lill-istampa Maltija, l-midja Maltija tibqa' libera mill-intħil politiku, kif ukoll l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna li ġew maħtufa minn dan il-Gvern, minn dan il-Prim Ministru biex jużhom mhux biex jiddefendu liċ-ċittadini, l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna llum qed jiġu użati biex jiddefendu lil nies korrotti viċin ħafna tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Aħna din ukoll hi Malta tagħna u aħna iva ħankomplu nużaw l-istituzzjonijiet Ewropej biex niddefendu l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Aħna jisimgħuna, aħna nerġa' ngħid ma nistħux nqumu bil-wieqfa biex niddefendu d-demokrazija, il-ġustizzja u l-libertà. Din hija elezzjoni propju kif attinti biex 6 membri tal-Parlament Ewropew jiġu eletti. Qed nitkellmu dwar min huma dawk is-6 persuni li inti trid tara għal 5 snin li ġejjin. U hemmhekk tista' tara d-differenza. Rajna kif aġixxew l-MPs tal-Partit Laburista
tul dawn il-5 snin li għaddew, imma anki fuq programmi bħal Xarabank il-ġimgħa l-oħra u rajtu l-performance tal-Partit Nazzjonalista. Jiena nifforma parti minn tim b'saħħtu ħafna ta' kandidati, morna f'kull lokalità f'Malta u f'Għawdex, jiena għamilt tista' tgħid assigurajt li kull min staqsina għall-għajnuna jista' jkun minn organizzazzjoni partikolari fuq issues ambjentali, fuq issues ta' sigurtà, fuq issues ta' xogħol, fuq issues ta' fondi Ewropej, aħna tajna prova ta' kemm il-Parlament Ewropew verament jagħmel differenza fil-ħajja ta' kuljum tan-nies, imma li tkun Malti fil-Parlament Ewropew inti tittażel bejn dawk il-liġijiet li huma tajbin għal Maltin u Lawċin u dawk il-liġijiet li forsi mhumiex daqshekk tajbin għal Maltin u Lawċin għaliex fuq kollox liġi li hija tajba għal Ġermanja jew għall-Italja mhijiex neċessarjament tajba għal Malta, imma għandek bżonn l-MPs deputati li huma kompetenti fis-suġġett li jifhmu f'dak li qed jagħmlu, li jħobbu l-Unjoni Ewropea, li dejjem kellhom il-viżjoni li Malta jekk tkun parti mill-Unjoni Ewropea u issa kif iħarsu lejn kif Malta għandha tikber fl-Unjoni Ewropea. Il-futur tagħna fl-Unjoni Ewropea fejn ser joħodna. Id-deċiżjoni fil-25 ta' Mejju hija proprju dwar dak. Fejn irridu Malta tmur, bil-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew għandek moħħok mistrieħ li s-suċċess li diġà għamilna ħankomplu nibnu fuqu, inkabruh u naħdmu fuqu. Il-messaġġ tiegħi bla ebda dubju li għandna nħarsu lejn dan il-vot mhux biss bħala dritt kbir tagħna, fl-opinjoni tiegħi wkoll bħala dover. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar huwa permezz tal-vot li tagħmel għażla. Aħna qed nagħżlu f'dil-elezzjoni tal-Parlament Ewropew min irridu li jkunu is-sitt rappreżentanti tal-poplu. Allura min l-aħjar ser jiddefendi dak li jrid il-poplu. Il-poplu jemmen fid-dritt tal-ħajja u għalhekk il-poplu Malti u Għawċi huwa kontra l-abort. Allura il-vot tagħna da jista' jiggarantih. Żgur li l-poplu Malti jrid li Malta tibqa' li tiddeċiedi dwar is-sistema ta' taxxa f'pajjiżna. Mhux li jiġi xi timarman sa xi soċjalisti jridu hekk u jgħidilna le ta' issa se nagħmel taxxa jien u ngħidilkom jien x'taxxa tagħmlu fuqkom infuskom jew fuq barranin li jkunu Malta, mela ejja niddefendu wkoll dan id-dritt permezz tal-vot tagħna. Ejja niddefendu wkoll permezz tal-vot tagħna li jkollna il-ħarsien ta' drittijiet tagħna bħala poplu. Irrid infakkar li l-Parlament Ewropew huwa parlament biex ikun parlament bħal kull parlament ieħor li ħares poplu, mhux qiegħed hemm biex fih nirrappreżentaw il-gvern, imma qiegħed hemm biex fih inħarsu dak kollu li jeħtieġ il-poplu, tkellimna fuq is-saħħa qabel, tkellimna wkoll pereżempju dwar inħarsu dritt tagħna fuq it-taxxa, dwar id-dritt tagħna li nħarsu dritt tal-ħajja, imma dak li il-poplu irid, dak li il-poplu għandu bżonn. Għaliex hu parlament tal-poplu, mhux parlament ta' gvernijiet, il-gvern għandu l-kunsill u jmur u jirrappreżenta l-pożizzjoni tiegħu hemmhekk. Fuq dan is-suġġett laqatni artiklu dal-aħħar li qal jekk il-gvern ser jiddeċidi u l-parlament ikun hemm biex allura ngħidu biss dak li jrid il-gvern. Kważi kważi nneħħu l-parlament u l-gvern jaħtar 6 ambaxxaturi flok jaħtarhom il-poplu. Dan hu dritt tal-poplu li jażel ir-rappreżentanti tiegħu li qegħdin hemm biex inħarsu l-poplu, qegħdin hemm biex niddefendu lil Malta, qegħdin hemm biex nitkellmu fuq dak kollu li jorqtu, qegħdin hemm ukoll biex nagħmlu dan b'sens ta' onestà u b'sens ta' kompetenza li importanti fil-Parlament Ewropew li tkun taf x'qed tagħmel, li tkun taf is-suġġett, li jkollok l-esperjenza għalih u li allura hawn ukoll il-poplu jrid jażel l-aħjar persuni li hu iħoss għandhom jirrappreżentawh. Biex naraq fuq nota personali jiena naturalment fil-ġranet li għaddew kelli aktar attivitajiet ta' massa man-nies, ħabbat aktar bibien, kelli kif konna semmejna jidhirli fl-aħħar programm anki l-launch event, ser nagħlaq b'attività finali nagħlaq il-kampanja elettorali nhar l-erba' li ġej 22 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali u kull min qed isegwina huwa mistieden biex ikun hemm parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ħanajdulek ta' eluq il-kampanja elettorali. Għalija hija wkoll okkażjoni kif affermaj diġà fil-istess attività li bija bdejt il-kampanja u la ebda dubju nwassal l-istess messaġġ fl-eluq tal-kampanja tiegħi huwa messaġġ konsistenti li naħdem dejjem bl-akbar legaltà. U jiena dan ngħidu wiċċi minn quddiem għaliex fil-Partit Nazzjonalista servejt ma' Edifin Akadami, servejt wara ma' Lawrence Gonzi, servejt umbat ma' Simon Busuttil u llum ukoll taħt il-kap preżenti Adrian Delija. Li hija l-lealtà li tmexxija tal-partit hija wkoll il-lealtà li l-Partit Nazzjonalista u permezz tal-Partit Nazzjonalista hija l-lealtà li fl-aħħar mill-aħħar noffri fil-ħidma kollha tiegħi lil poplu Malti u Għawċi kollu.
Li huwa bniedem nista' tafda fih. Francis żamm id-dimek qatt, no never lets you down. Jiġifieri jekk tagħtih inkarigu tista' tibqa' żgur li dak l-inkarigu se jagħmlu bl-aqwa abilità tiegħu. Francis never lets you down. Immaġina x'sodisfazzjoni kollok jekk xi ħadd minnu jiġi fuqek u jgħidlek nirringrazzjak għax you never let me down. Francis, grazzi għax lili you never let me down. Never let me down. Verament Francis żamm id-dimek għandu enerġija pożittiva żagħżugħa illi f'kull ħaġa li jagħmel jirrifletti il-passjoni li għandu biex jgħin in-nies tramite il-politika. Sinjuri, verament wasalna issa fit-tmiem ta' dan il-programm il-Vuċi tiegħek, però fit-tmiem ukoll tal-programmi kollha l-Vuċi tiegħek għax illum hija l-aħħar edizzjoni ta' dan il-programm konna magħkom matul l-aħħar xhur kemm fuq Net Television u anke fuq Net FM. Jien nħodu l-okkażjoni biex nirringrazzja l-amministrazzjoni tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista illi fdatna b'dan il-programm u nfakkarkom biex bħallum ġimgħa tiddedikaw dawk il-ftit minuti u tmorru biex tagħmlu l-għażla tagħkom. L-għażla biex tażlu 6 membri tal-Parlament Ewropew u biex tażlu li min tridu imexxi fil-lokalitajiet tagħkom. Jiena nirringrazzjakom tal-attenzjoni matul ix-xhur li għaddew.